Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono komplit biżjara tagħha fl-iskel madwar Malta u Għawdex bħala parti mill-kampanja tal-Piggy Banks u tlieta żaret il-Kulleġġ de la Salle, skola tal-Knisja li tinsab fil-Birgu, kulleġġ li jiġbor fih subien u bniet tal-primarja, sekondarja u sixth form. Matul iż-żjara tagħha l-President fakret fil-valuri tal-ġenerożità u l-altruiżmu riflessi fil-kampanja BOV l-Istrina Piggy Bank u ħeġġet lill-istudenti biex jikkontribwixxu b'risq din il-kampanja u bekk huma wkoll ikunu parti mill-istrina ta' din is-sena. Il-President fakret lill-istudenti li d-donazzjonijiet tagħhom immorru għand il-Malta Community Chest Fund u li bekk tkun tista' tkompli tassisti lil dawk li jkollhom bżonn għajnuna, inkluż finanzjarja, fi żminijiet diffiċli ta' Mart. Semmit ukoll kif il-Malta Community Chest Fund toffri assistenza lil familji li jkunu għaddejjin minn tbatija u l-isfidi li jġib miegħu il-Mart. Fil-Kulleġġ de la Salle il-President Miriam Spiteri de Bono dedikat ħin għal mistoqsijiet tal-istudenti li kienu domandi fukati fuq il-ħidma tagħha bħala President. Hawn Miriam Spiteri de Bono waslet messaġġ ċar li dawk li jistgħu jagħmlu xi ħaġa ta' ġita l-oħrajn jagħmlu għallum qabel għada għax l-azzjonijiet tagħhom għalkemm għadhom żgħar jistgħu ħallu impatt pożittiv fuq il-pajjiż. Il-President Miriam Spiteri de Bono żaret ukoll l-iskola Maryam Al-Batul li hija ċentru ta' talim Bitos Iżlamiku fejn tfal ta' twemmin Musulman minn familji Maltin u oħrajn residenti f'pajjiżna jirċievu l-edukazzjoni tagħhom. F'messaġġ li għaddiet lill-istudenti il-President appellatilhom sabiex dejjem jagħmlu l-parti tagħhom għal ġid tal-pajjiż waqt li insistiet li huma wkoll it-tfal ta' Malta u parti mill-komunità. Fit-tmiem l-attività l-Imam Mohammed El Sadi preżenta donazzjoni b'risq il-Malta Community Chest Fund li ngħatat f'isem l-istudenti u l-edukaturi ta' din l-iskola.